Intlaħaq ftehim biex l-allima li ċaqalqu u skjel tal-knisja u indipendenti għal skejl tal-istat ikollom l-esperjenza taħħom rikonoxxuta. Dan u għaftehim mistenni ħafna minn membri tal-professjoni tal lima peress ta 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 li faċili tal-mobilta taħħom minn post tax-xol għal-ieħor. Ftehim li kienu kollimujiet fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista qabel kien fil-gvern. George il direttur ġenerali fil dipartiment tal edukazzjoni fisser kif dan il-ftejm l ntlaħaq mal l-Union tal-Allema mux bissi affetwa b-mod pozittif l-Allema jizdaw koll il-Kindergarten Assistance u l-LSAs. Basikament, illi dawk l-Allema, dawk l-edukaturi illi ikunu edin jadmu f-setturi uħra, mux tal-istat, tal fil fin non state sector indipendenti u scale tal-knisja, u japplikaw biex jitlu fil-settur publiku, fil-no-state schools, fil-state schools, għawnek u ma qabel meta kienu jitlu jgħamlu dan, kienu jibdew mil-bidu net. Ġviri, il-salarju taħħum kien ja jibdan mill bidu net. Għadil għatma kellek esperienza qabel. Dan ifisser li jekk kallimi biddel l-iskola minn waħda indipendenti għal tal-istat mhux se jerġa' jibda mill-ewwel skala tas-salarju das li għadu jigradwa, iżda s-salarju se jkompli skont in-numru ta' snin ta' esperjenza li ħadem fl-iskola. Borċ għalli l gvern et jinkoraġiċi l-iskejja l-mux tal-istat li operaw f biex ukoll kol -segu dan il-ftejm. Fil-fat il Fil segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika jġifiri tal iskejja l-tal-knisja u kol għabel ma dan il-ftejm. George Borg saħaq li dan il ftejm ma jagħti l-ebda preferenza jew vantaċ lill-edukaturi fl-ebda sejħa l-applikazzjonijiet. Minflok, izda se jirikonoxxi s-servizz li kunu taw għal diversi snin.